Proposta tagħna, Sur President, hija din illi għandna u jien nittama li fuq din jinstab anki konsens bejn iż-żewġ partiti għaliex le naddottaw formola bħalma ħarġet biha il-Caritas tant tajjeb jew formola simili sabiex nistabbilixxu darba l dejjem dik il-linja ta' dħul meħtieġ biex in-nies f'pajjiżna ma jgħixux fil-faqar u nintrabtu t-tnejn lil aħna, żgur lesti nintrabtu aħna biex taħt dik il-linja in-nies ma jaqgħux. Għalija l-ġustizzja soċjali tfisser illi l-gvern għandu jkun hemm għalik meta ikollok bżonn. Int min int fejn int. Il-gvern ikun qiegħed hemm għalik, speċjalment meta jkollok problema ta' saħħa. Bħala l-ewwel pass aħna qegħdin nipproponu illi l-mediċini għall-anzjani anki dawk li llum mhumiex jingħataw b'xejn għandhom jibdew jingħataw b'xejn. Ħalli nibdew insolvu din is-sitwazzjoni darba għal dejjem.